Hawn Hawnien mulej. ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. min jaf kemm smajnieh dal-kliem. U miegħu kliem bħal vokazzjoni. Sejħa U forsi ġieli tlabna jew almenu ħeġġewna. Mhux biss għax il-ħsad kbir u l-ħaddiema ftit. imma biex liva tagħna Tkun iva ta' veru. Integra. li taf tħobb. Nisħajjen l-ismajt bil-ġublew. U li dis-sena qed niċċelebraw il-ġublew tat-tama. Fost lista sħiħa ta' ċelebrazzjonijiet lokali Is-sib ta' xreta Mejju. Se nkunu qed niċċelebraw il-ġublew tal-vokazzjonijiet. bi gratitudni għal dak li Alla għamel Qed jagħmel U se jagħmel bl-iva tagħna. u b'talba biex nibqgħu niskopru Unġeddu l-iva tagħna. Tama waħda. fil-mulej Ġesu. ninsabu fejn ninsabu. Sejrin fejn sejrin. Aħna minn aħna. Jew sempliċement għadek qed tfittex. Inaqdu magħna. Is-Sibt 10 ta' Mejju Is-seminarju Fis-6:30 ta' filgħaxija. Narawk. nittamaw li iva. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Lum il-Knisja tfakkar lill-Papa San Piju V. Dal-Papa huwa assoċjat anke mal-istorja ta' pajjiżna. Għaliex dal-Papa kien bagħat il-perit tiegħu Francesco Laparelli biex ifassal il-Belt Valletta. Meta bdiet tinbena l-Belt il-ġdida wara l-assedju l-kbir kien dan il-perit li fassal il-Belt. Kif nafuha, it-toroq kif jinsabu, eccetera. Dan kien Dumnikan, Michele Ghislieri, u kellu il-biċċa xogħol kbira li jimplementa ġifieri ipoġġi fis-seħħ dak li kien għadu kemm qal li għandu jsir il-Konċilju ta' Trentu. Konċilju importanti fl-istorja tal-Knisja u dal-Papa fost l-oħrajn pereżempju kien dak li ippubblika il-katekiżmu lill-kappillani biex il-kappillani kull nhar ta' ħatba u nofsinhar jgħallmu lill-poplu tal-Alla. Kien ukoll dal-Papa magħruf ukoll mat-tiġdid liturġiku li seħħ wara il-Konċilju ta' Trentu. Li torbu l-interċessjoni tiegħu anki għal pajjiżna u anki għal provinċja Dominikana Maltija li hija ddedikata lilu. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misterja qaddisa. Mulej Ġesu inti qomt minn bejn l-imwiet biex tagħti l-ħajja lilna. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Mulej inti il-ħaruf tagħna tal-għid. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej Ġesu inti r-raj tajjeb li tagħti ħajtek għan-naħġ tiegħek. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla int anqalt fil-Knisja tiegħek lill-Papa San Piju V biex iħares il-fidi u biex jaħseb u jħabbrek ħalli tingħata lilek qima aktar xierqa. Bit-talb tiegħu għatina li nissieħbu fil-misteri tiegħek b'fidi mħeġġa u mħabba ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien qam il-qassis il-kbir u sħabu kollha
mill-partit tas-Sudiċej u mimlija blejra meddew idejhom fuq l-Apostli u xeħtuhom fil-ħabs pubbliku. Iżda bil-lejl Anġlu tal-Mulej fetaħ il-bibien tal-ħabs, ħariġhom barra u qalilhom: morru fit-tempju u xandru lill-poplu kull ma għandu x'jaqsam ma' din il-ħajja. Huma semgħu minnu u filgħodu kmieni daħlu fit-tempju u bdew jgħallmu. Imbagħad ġie il-qassis il-kbir flimkien ma' sħabu, sejjaħ laqa tas-Senedriju, il-Kunsill kollu tax-xjuħ ta' Iżrael, u bagħad iġib l-Apostli mill-ħabs. Il-qaddejja marru u ma sabuhomx fil-ħabs u reġgħu lura bl-aħbar u qalulhom: il-ħabs sibnieh imsakkar tajjeb u l-qassisa kienu ħdejn il-bibien. Iżda x'ħin ftaħna ma sibna lil ħadd hemm ġew. Għal din l-aħbar il-kmandant tat-tempju u l-qassisin il-kbar baqgħu imħassbin fuqhom u fuq seta' ġara. Imbagħad ġie xi ħadd jgħidilhom: dawk li intom xħedtu fil-ħabs qegħdin fit-tempju jgħallmu il-poplu. Il-kmandant tat-tempju mara għalihom mal-qaddejja u ġiebhom miegħu. Iżda mhux bil-forza għax kienu jibżgħu li l-poplu iħaġġarhom. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Kull ħin imbirek il-Mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-Mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Xandru l-kobor tal-Mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jinfittixt il-Mulej u eġibni, minn kull biża' tiegħi ħelisni. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistu. Dan il-fqajjar sejjaħ il-Mulej u semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollu ħelsu. Alleluja, alleluja, alleluja. L-Anġlu tal-Mulej jasses madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej, ħin il-bniedem li jistkemm fih. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla hekk ħab lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla hekk ħab lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat. Iżda min ma jemminx huwa ġa kundannat għax ma jemminx fl-isem tal-iben il-waħdini ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan li d-dawl ġie fid-dinja imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħil lilek Kristu. Ejjew nimmaġinaw ftit l-esperjenza li għaddew minnha l-Apostli. Kif smajna llum fl-ewwel qari, l-Apostli kienu qegħdin ixandru l-kelma ta' Alla
jgħidu li Ġesu huwa ħaj, imma mbagħad ġew arrestati. Ġew arrestati mill-qassisin il-kbar u il-mexxejja Lut, ġew arrestati inġustament u spiċċaw il-ħabs. Imma kif smajna seħħ miraklu, l-anġu tal-mulej fetħilhom il-bibien tal-ħabs u ħarġu. Issa immaġinaw ftit. Kieku inti x'kont tagħmel? Kieku inti kont fis-sitwazzjoni tagħhom. Kont magħluq u mbagħad b'mod mirakolus ġejt meħlus. Mhux imkien il-bot, tistaħba x'imkien, titbiet kemm tista' minn Ġerusalemm, imma x'għamlu l-Apostli? Minflok ma marru l-bot, marru fit-tempju jipritkaw. Marru fl-iktar post fejn setgħu jsibuhom. Dan juri kemm l-Apostli kienu determinati, jiġifieri kemm iridu tassew iwasslu l-aħbar it-tajba akkosta kollox. Din hija s-sejħa tagħna bħala nsara. Int min int tinsab fejn tinsab, jekk int tassew tixtieq tkun ta' Ġesu, jekk int tassew tixtieq timxi warajh, int ħad tipprova twasslu kull fejn tkun. Bl-iktar mod sempliċi ħafna drabi tafux. Kelma żgħira, azzjoni żgħira, attenzjoni lil xi ħadd li forsi talbek tisimgħu. Il-valuri tiegħek, kemm huma l-valuri tal-Vanġelu? Jiġifieri il-mod kif inti titkellem, il-mod kif inti tiddeċiedi fuq xi ħaġa żgħira jew anki kbira, hija skont l-Evanġelju? Kemm int lest jew lesta tbati għall-Vanġelu? Illum fl-Evanġelju smajna kważi kważi il-qofol ta' dak li l-mulej irid iwaslilna. Għandna dan id-dialogu sabiħ, interessanti bejn Ġesu u Nikodemu. Nikodemu kien wieħed mill-Fariżej, kien mallem tal-liġi. U dal-bniedem Nikodemu, aktarx kien anzjan, kien qiegħed ifittex, kien qiegħed jistaqsi, kien qed jipprova jikber fil-fidi, kien semma dwar Ġesu u xtaq jiltaqa' ma' Ġesu imma ltaqa' miegħu bil-lejl biex ma jaraħ ħadd. Kien għadu fil-bidu tal-mixja tiegħu biex jiskopri minnu Ġesu. U Ġesu x'jgħid lil Nikodemu? Alla hekk ħab lid-dinja, ġifieri Alla b'dan il-mod ħab lid-dinja. Aħna kultant bil-Malti din naqrawha ħażin għax ngħidu Alla hekk ħab lid-dinja. Jiġifieri Alla b'dan il-mod, ġifieri Alla hekk b'dan il-mod ħab lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għalik biss Alla kien isir bniedem u jmut għalik. Anki kieku kien hemm inti biss, ara kemm inti u jien il-kol kemm aħna eżis għal Alla. Xi kultant aħna nitfixklu. Ġesu llum lil Nikodemu jgħid li id-dawl ġie fid-dinja mal-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl. Issa inti x'qiegħed tagħżel fil-ħajja tiegħek? Qiegħed tagħżel id-dawl ġifieri tagħżel il-ħajja, is-sabiħ tal-ħajja. Id-dawl ġifieri li taħfer, li taħseb f'ħadd ieħor, li ma żżommx f'qalbek, li ma ġibx taffajt bi kbar, tipprova tikkoopera ma' dak li jkun. Irrifletti ftit fuq kemm hemm okkażjonijiet fil-ħajja tiegħek fejn inti tkun determinat kif kienu l-Apostli li tkun tassew dixxiplu tal-mulej u tagħżel id-dawl. Illum mela, f'dak li ħad tagħmel illum u għada u fil-jiem li ġej, sa tagħżel dak li huwa d-dawl, ħad tagħżel il-Kristu u inti ħad tipprova tkun ta' dawl għal ħadd ieħor. Nofru t-talb tagħna llum lill-Alla li tant ħabna u batilna lill-Ibnu l-waħdini biex aħna nemmnu fih u niksbu il-ħajja li ma tintemx bil-qawmin tiegħu mill-imwiet. Ngħidu għalhekk wara kull talba,
ġeddet mulej lill-bnedmin u għatihom il-ħajja tiegħek. ġeddet mullej lill-bnedmin u għatihom il-ħajja tiegħek. Nitolbu l-insara persegwitati minħabba l-fidi biex jibqgħu sħaħ fil-fedeltà tagħhom għal Kristu. Nitolbu. ġeddet mullej lill-bnedmin u għatihom il-ħajja tiegħek. Għal dawk li ma laqgħux id-dawl tal-fidi fi Kristu biex jaslu għall-arfin sħiħ tal-verità li teħlishom. Nitolbu. ġeddet mullej lill-bnedmin u għatihom il-ħajja tiegħek. Għal min uħossu kundannat fid-dnub biex jifhem li Kristu sofra l-mewt tas-salib u għamal ħajja ġdida biex bih id-dinja salva. Nitolbu. ġeddet mullej lill-bnedmin u għatihom il-ħajja tiegħek. Għalina li twelidna fil-mamudija bħala wlied id-dawl biex nibqgħu sħaħ mal-impenn tagħna li nkunu dixxipli tal-verità tal-Evanġelju. Nitolbu. ġeddet mullej lill-bnedmin u għatihom il-ħajja tiegħek. Nitolbu. Dawwalna mulej Alla tagħna u għamel li bl-interċessjoni qawwija tal-Papa San Piju V aħna ngħixu tawlit id-dawl u nkattru l-frott tal-emejjel tajba tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir fit-tifkira tal-Papa San Piju V b'qalbna qawwija li bit-talb tiegħu neħilsu minn kull deni issa u għalli ġej bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira tal-Papa San Piju V, int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li għamillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru.
Għaxu fil-lejli fih ingħata lina ħal-ħobs, radlek il-ħajr birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr, birek tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluh glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġija tiegħu. Bratt il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għamel minna offerta li tibqa' l dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek, mal-Papa San Piju V u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel li tolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fil-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Flimkien ma l-isqof tagħna Charles, l-isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bitjieba talbu x-xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lil ulidek kollha kull fejn jinsabu u għaqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek hemm int tixxotta kull dema minn għajnejna, hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek, hemm insju nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għatija slimu laqda li inti trid fija int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew li nistaqrblu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu ben Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek. Eħli s-simektijiet kollha minn kull ħażen, żommi dejjem fidil lejnek mandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem quddiem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnub tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, it-tqarbina li għamilna iżżomm ħaj fina dak in-nar ta' mħabba li bih tħeġġeġ il-Papa San Piju V biex ingħata bla qiegħda għal ġid tal-Knisja kollha tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. L-umanità tiġi qabel kollox u tippremja kollox. Dan kliem il-Papa Franġisku li mhux biss qal f'pajjiżna imma kienu gżejjer tagħna stess li jispirawh biex jgħidu. Malta skontu tħeġġeġ kif bniedem jiddefendi l-ħajja f'kull stadju tagħha kif jixet in-nawfraġġju ta' San Pawl f'pajjiżna. L-umanità, għall kontrarju tar-realtà mgħejxa tul iż-żmien ta' żjara,
mhijiex virus li jbedna mill-ieħor. Quddiem l-uman, Malta tallimna ma nibnux ħitan li jitfu l-ħolma li ngħixu flimkien. Dawn il-gżejjer inebħuna għall-urġenza li rroddu lura iżbuħija lil-wiċċ tal-bniedem. Illum li l-Papa Franġisku beda jterraq lejn daru tas-sema li f'ħajtu tant ħabbrek biex nimxuha flimkien minn din il-ħajja, nitolbu l-istess karba li niseċ minn fostna. Malta, cuore del Mediterraneo, continui a far pulsare il battito della speranza, la cura per la vita, l'accoglienza dell'altro, l'anelito di pace con l'aiuto di Dio, il cui nome è pace. Dio benedica Malta e Gozo. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tan isma tal-btana eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bnidem bħanna. O Ġesu tija jaħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru lil minuħa tiegħi għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru lil minuħa tiegħi għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott
il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum affirna n-nubitna, bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba' misteru tal-glorja. Meta s-Sittna Marija ġiet imtella is-sema bir-Ruħ u bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum affirna n-nubitna, bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa
nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħa tiegħi għalina. La taħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana. Slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek o ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu biex skont gida Talla ikonna Papa ġdid fi żmien li ġej. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum aħfirna d-nubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħi għalina.
La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna għalina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mittama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-ħaġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mega tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mlisna minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla tnekid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla tnekid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla tnekid nubit tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turroccu, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatunazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, il-Papa San Pio Hamsa, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq l-orjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.